Lino Grek jibqa' magħruf l-aktar għat-teledram f'Baħar Wieħed, b'kitba tiegħu stess. F'dan it-teledram kien jaħdem il-parti ta' Pinu l-Pastizzar, żewġ ġoma, parti li kienet maħduma mill-mibkija Ġemma Portelli. Lino Grek twilet taslima fl-1930, ħalla jibkuh lil martu Francis u lil uliedhom Joseph, Godwin u Eric. Anke jekk is-sebaħ trid tlestih. Ġew kassar missa għaddis minn bija jien se nagħmel dak li għandi nagħmel. Sadattant is-segretarju parlamentari responsabbli mill-kultura José Herrera sellem lill-memorja ta' Lino Grek u għaddeskrivih bħala pilastru ta' drama li se jibqa' markat f'qalb il-Maltin u qal li wiċċu se jibqa' sinonimu ma' ħafna proġetti teatrali u audiovisivi. Anki l-kelliem tal-oppożizzjoni dwar il-kultura Francis Zammid Dimek sellem il-memorja ta' Lino Grek u qal li Lino kien mill-aktar kapaċi bħala kittieb, bħala attur u bħala direttur. U għarrimarka li l-ħidma tiegħu servit ukoll ta' għajnuna kbira għal uħud mill-aqwa esponenti fil-qasam teatrali ta' pajjiżna. Int kollu sew. Kif? Iva, sa, all right.